L-istess elementi li waslu għal-qtil ta' Raymond Caruana waslu għall-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia. Iż-żewġ każijiet seħħew fi żmien fejn pajjiżna nħakem mill-korruzzjoni. Iż-żewġ każijiet seħħew fi żmien meta kien hawn min jaħseb li ħadtu xejn ma jistalih u meta l-Partit Laburista jħossu li ħadd ma jista' jirbaħlu. Ekstqar il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian D'Elia waqt attività li saret fil-Gudja li matula tfakkar 33 anniversarju mill-qtil politiku ta' Raymond Caruana. Wara dak il-jum traġiku tal-5 ta' Diċembru tal-1986 pajjiżna għal daqshekk għall-vjolenza, għall-intimidazzjoni politika. Il-poplu għal daqshekk għall-korp ta' pulizija maħkum minn gvern illi derlu li bil-biża jista' jikkontrolla l-imħuħ, l-aġir u l-ħajja tan-nies. Il-poplu għal daqshekk għall-politiċi illi jħossu illi huma ogħla mil-liġi. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal illi llum qegħdin nerġgħu ngħixu fi żmien ta' kriżi kostituzzjonali u istituzzjonali fejn minħabba l-korruzzjoni inqatlet Daphne Caruana Galizia bl-involviment tal-uffiċċju tal-Prim Ministru. Meta indirizza lil folla miġbura quddiem il-Gażin Nazzjonalista tal-Gudja, Adrian D'Elia insista li Joseph Muscat irid jitlaq issa minn Prim Ministru. Imbagħad wara rridu nerġgħu nsibu l-kuraġġ li nerġgħu nibdew nibdu l-pajjiżna. Bħalma jiġri f'kull żmien ta' kriżi l-pajjiż ser idur lejn il-Partit Nazzjonalista u jsaqsih u jistenna minn għandu il-kuraġġ u l-viżjoni li jmexxi għal darb'oħra lill-pajjiżna. Jien qiegħu biex ngħidilkom lill-Partit Nazzjonalista ser jisma din lajta u ser iqum għal din is-sewwa u s-sejħa u ser iwieġeb. Intant fl-istess attività tkellem ukoll il-ġurnalist Dione Borċ fejn tar rendikont ta' dak li ġara 33 sena ilu u l-ġrajiet li waslu għall-qtil ta' Raymond Caruana. Preżenti għal din l-attività kien hemm fost l-oħrajn is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Clyde Puli, il-Viċi Kapijiet Robert Arrigo David Aġus, uffiċjali tal-Partit, Deputati Nazzjonalisti, Raba ta' Raymond Caruana, kif ukoll iċ-Chairperson tal-Alternattiva Demokratika Carmel Cacopardo. Aktar kmieni qabel din l-attività saret għejt ta' kuruni tal-fjuri fuq il-qabar ta' Raymond Caruana, kif ukoll qudiesa fil-parroċċa tal-Gudja.